Talim dwar kif tinħadem it-taxxa, dwar il-politika f'pajjiżna u dwar kif wieħed għandu jivvota. Dawn kienu wħud mis-suġġerimenti li saru f'laqgħa tal-Kabinett bit-tema Gvern man-nies, laqgħa li saret fl-Iskola Sekondarja ta' Ħaddingli Kulleġġ San Nikola u li kkonċernat is-settur edukattiv. Fil-fatt il-Kabinett tal-Gvern tul din il-laqgħa sema' bosta suġġerimenti biex dan il-qasam ikompli jagħmel passi pożittivi l qudiem. Fost oħrajn dawn ġew mill-istudenti infushom hekk kif George Vella, student ta' 15-il sena fl-aħħar sena tas-sekondarja, sostna l-importanza tal-attivitajiet ekstrakurrikulari. Għandna bżonn naraw kif dak nitalmu fl-iskola nistgħu napplikawh fil-ħajja ta' kuljum tagħna, għax inkella tista' tgħid għalxejn inkunu tallimnieh. Kif nara jien, attivitajiet ekstrakurrikular huma verament importanti u l-iskejjel għandhom ikomplu jinkoraġġixxu l-istudenti tagħhom sabiex jieħdu kull opportunità biex jipparteċipaw f'dat tip ta' attivitajiet wara l-iskola. Indirizza wkoll il-Kabinett il-Professur Mark Giborġ li huwa professur tal-Psikoloġija Edukattiva fih dan l-Università ta' Malta u rrimarka l-effetti tal-miżuri f'waqthom tal-Gvern favur dan il-qasam fi żmien il-pandemija u kif laqtu b'mod pożittiv lill-istudenti. Mhux tal-li fil-benchmark ta' wara l-pandemija jiġifieri tal-2021 l-achievement niżel jew tal-anqas baqa' kif kien fis-sena ta' qabel il-pandemija l-2019 iżda d-direttura it-tfar marru aħjar. M'għandix dubju li l-miżuri li ttieħdu fis-settur biex ikun hemm lanqas tfixkil fl-entitlement ta' tfal u l-impenn tal-edukaturi iffaċċjati b'sitwazzjoni bla preċedent ikkontribwew mhux ftit għal dan ir-riżultat pożittiv. Intant il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima tenna l-importanza tal-konsultazzjoni f'dan il-qasam u aċċenna t-titjib li sar fl-aħħar snin u kif dan għandu jnissel aktar motivazzjoni favur aktar ħidma li twassal għall-edukazzjoni aqwa għal-uljedna. Sar xogħol ħafna, sar ħafna xogħol. Sar biżejjed qatt ma sar biżejjed, irridu nkunu kuraġġużi u naraw li s-sistema edukattiva tagħna tibqa' tevolvi u tirrifletti dik li hija r-realtà hemm barra.